id disa ta' marzu 2013 fil-odu, jum l-elezzjoni ġenerali. Jason Azzopardi sa' dakinar ministru u l-lum membru ewlini ta' Shadow Cabinet ta' Simon Buzuttil iċempel l-bejija tal-Monti u jinformom li jekk il-Partit Nazzjonalista kien se jirġa jkun fil-gvern u ma kienu se jitħallew jibdew jarmaw fitri l-ordinanza kien Jason għazzo pardi n-nifsu li zvela dan f li il The Times f'Mejju tal-2013. Għazzo pardi kien għalli li fit ta' marzu 2013 lejlit li l-elezzjoni ġenerali u għakini kun minn grupp ta', min grup ta bejja tal-monti li kell muħdwar il-ħtijġa li jinstab post-ġdij tal-jom. Jason Attopar dispiega li huwa kien għadda din it-talba li l-persuni li kienu etimesċu l-kampanja elettorali tal-Partit Nazjonalista. Ma dawn il-persuni kienem Simon Buzuttil, dak iż-żmien viċi kap tal-Partit Nazjonalista għazzopardi komplajajt li kien filodu fid 10 ta' marzu 2013 dakinar tal-elezzjoni ġenerali li kien informat li seta jwiet -tal li tal-monti li bil-partijt nazjonalista fil-gvern u ma kienu se jitxa għal triq l-ordinanza. Jason Azzopardi għamil din il-weda lil bejja l-ewel bit-telefon ftit wara l-erba ta' wara nof-sinar batilo e-mail mal-bejja tal-monti għat kien intrabat li bi gver nazjonalista u ma kienu se jitxal u fitri l-ordinanza sal-ewel ta' diċembru 2013. Din il-weda ċara fjum l-elezzjoni ġenerali ta' wijhet mil-membri e u l Cabinet ta' xadu t-podġi għal dar boħra l sajmin buzuttil frokna, jajċi għajtissa. Sentejni ilu huwa kien jaf bil-weda li saret lil tal-monti minn Jason Azzo Pardi u qatt ma tkellem kontra tagħha. U fl-istess ħin li Simon Buzutti li l-lum li huwa kontra l-monti fi triq l-ordinanza, bħal kollox u mu joffri ebda alternativa.